Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għand il-podcast tal-lum, nibda biex insemmi l-sponsors tagħna. Trio Motors li sibuhom Victory Street ħal Ormi, għall-aqwa karozzi, il-Tashmoon Caterers, il-Wall and Floor Solution li sibuhom fuq il-Facebook, tista' tikkuntattjaw lil-Levajlo, u kif ukoll lil-patrickprince.com għal diversi filamenti, printers u affarijiet oħra. Grazzi għali tal-qajt l-istedina tagħna. Illum ħanitkellmu dwar is-seħer u affarijiet oħra. Mela, għali, taħt li ma kategorija ti klassifika, eżatt. Kif konna għaddejna nidu l-għu. Mistoqsija antipatika. Xin dejjem ngħix ħajti nipprova ma nidħol ġol ebda kaxxa. At face value forsi nista' ngħid li saħħara. Ma nagħmel xejn ta' barra minn hawn li dejjem ngħix ħajti nimxi wara dak li jġbidni normally jew jekk nagħmel xi ħaġa nidħol bruħu b'ġismi. Basically. U fuq li ma taħdem li ktarek, per eżempju, fuq li tagħmel it-torat cards u hekk dik. Ifhem, il-cards l-ewwel dek li kien ġie f'idejja kelli 13-il sena. U isni fraħt bih fil-bidu hekk imbagħad warrabtu għal ġenb. Ma bdejt narani li kull meta tiġri li xi ħaġa f'ħajti, isni mingħajr ma rrid immur għal dan id-dekk u ntella ftit karti bħala gwida jew insights. Mux biex nara futur, għatma isna ħarist li jom ħafna biex nfittex il-futur. I mean, not really my kind of thing. Imma dejjem isni meta ġejt dari mal-ħajt u mdawra bid-dlam, bdejt nsibhom light source għalija li nibda jirnexxi li nara minn perspettiva differenti, forsi nkun maqbuda f'xi ħaġa u xejn tan il-vision u ma nista' noħroġ minn imkien, imma bis-saħħa tagħhom kont ngħid all right. Nista' ndur minna minnaw jew għandi bżonn lajnuna minn xi ħadd ikbar minni u nsaqsi għall-gwida minn xi ħadd ieħor eżempju. U tinteressana ħafna psychology u rajt kif għamiltu għadt it-tnejn. Għandi clients ilhom snin issa jiġu għandi u jqisuni bħala therapist. I don't prescribe medicines jew iktar qas xejn, imma we tap into affarijiet li forsi qegħdin moħbin u bis-saħħa tal-cards jirnexxielna nqanqluhom u ntellawhom at the forefront and we deal with them. Qatt ma stajt nifhem eżattament kif jaħdmu l-cards. Nifhem. Huma jgħidu storja. Huma kull card għandha ċertu traits fiha u ovvjament imbagħad meta qed tarahom grouped qed tinbena storja. Naf eżempju joħroġlok il-fool li hija l-ewwel card. Qed jurik li you're on to a new journey. Imma li tista' tidħol għaliha ma tafx x'int tagħmel, allura trid toqgħod naqawiri saqajk mal-art, ma tidħolx all in. Mbagħad għandek eżempju il-hermit fejn għandek bżonn tingħalaq ġewwa fik innifsek u tara naqra affarijiet li trid tiddilja magħhom eżempju. No, they're really interesting. U għandhom karattru tal-ġenna anke minn dekk għal ieħor jiġifieri jibda joħroġ ċertu decks mux ħanużom ma' kulħadd, għax they're very harsh in their way of coming across, so jkun xaħat naqra lavend light taħsdu ma terġax tara. Pala imma dawilhom jintużaw il-kart. Snin twal. Voldiri imma u jisabbaqat il-ħaġa u hekk. Kemm ikunu accurate bħala? Jien nara. You need to be open. Ifhem, dakinhar alla kienu accurate.
Vera. Għaxin nejdu l-nis li għandek page. Seher, il-bdejta mit-2020, ma propja kienet therapy, qabel terit u psychology u atom u therapy. U kont iktar nuża biex nitfa' messaġġi uplifting għan nies, dak naqra feel good energy. U dal-aħħar sentej issa kont qed nagħmel reading għalija nnifsi kuljum u kelli journal. U ġejt at a standstill qisni kemm għandu minfittex u nħarbex ġofija u ġodlamiet li għandi. Speċi now I need to expand and help others with it. U bdejt flok nagħmel reading għalija nnifsi bdejt nqum filgħodu u dek minnhom jgħidli jiena llum u zalili, weird, I'm very weird. U nixxafilja u naħseb fil-kollettiv, tgħid l-osra l-kollettiv, daqs kemmu kbir, fimt? Imma dejjem nitfa' l-intention li min għandu bżonn jaraħ ħajaraħ dal-messaġġ. U jitilgħu 3 cards differenti u flok bdejt naqbad nitfaħħom isma' this is the message for today, qed ħanibda nħallihom wiċċhom motti u jaraw in-nies li ma qed jiġbidhom l-iktar, fimt? U I'm getting really good results, fimt? Għax jien da ma nafx il-maġġor parti ma nafx il-backstory tagħhom dan nies imma jibatulu u jgħiduli it was exactly what I needed today. Eżempju, u nibda nara mbagħad an emerging pattern, fis-sens ġieli nkun qed intella l-karti u jiġi persuna f'moħħi bħalma ġara tiegħek u kellimt lilek imbagħad. U jkun hemm progression minn reading għal ieħor, ġifieri qisni l-ewwel card li tellajt 4 xhur ilu kienet l-stepping stone li waslitni għal card li tellajt il-bieraħ nagħmlu mod. Għall-istess persuna isna qed naqra dejjem lilek. Fimt? Assi interessanti, ġifieri ma tkun qed tagħmel xejda. U il-bone throwing. Il-bone throwing. Mela jiena nqis li l-nifsi għarajt l-ewwel saqsejtni inċint jiena propja goblin. Għaliex, għax nkun fejn nkun kollu nħarbex u nara x'ħan iġbor jew ġebla jew xi biċċa njama, jew bħalma tagħmel ċawla dejjem tiġbor it-trinkets jienek tiġi d-dar xi darba issa tiġi tara vażetti mimlin ġebel u naf kollha minn fejn ġbarthom jiġifieri. U bdejt eżempju naqbad ġebla u x'innara jew nara witch jew nara tatini feeling dil-ġebla u I never really read into it u xi sentejn ilu qiegħda xogħol u ma nafx idħalt infittex fuq Pinterest għal naqra inspiration u nara hekk on the side osteomancy. Ma qed ngħid osteomancy x'l-ostja hi. U tħalt infittex u qisni bħal meta għasnaf tkun filgħodu b'dak il-feeling li ħad tiġrilek xi ħaġa. Imma di qisni bdejt niftakar li jienu naqra fuqhom daw l-affarijiet qisha xi ħaġa li I've done it before. Prattikajta għabe. U disum bat tajzin ma past life regression li għamilt, self-meditation, fej kontrajt li l-nifsi pala mara xieħa fil-woods u kont qed nipprova nfejjaq tifel. U minn hemmhekk imbagħad il-regression mort għal mara xieħa oħra tiġbor l-Adam mid-desert u xinħriġt minna diet l-ostra u dimini dil-mara. Ġifieri għamilt past life regression fuq il-nifsi. Fuq il-nifsi. Tagħmel il-past life regression sinti ġifieri? No, diġà skont qiegħda d-dar u flok mort for my usual shamanic journey ngat ħanipprova past life regression, guided meditation, sibta YouTube, ġifieri, it was very awe-inspiring għax. Issa tgħid li forsi immaġinajta jista' jkun, imma l-immaġinajta sinjal li diġà għamilta, jew rajta. Nifhimha jiena. Da il-domanda li għandi jiena ta' qedlek għamilt out of body experience. Jiġifieri ma nafx jekk hux qed jiffabbrika l-moħħ jew jekk esperjenzajta fucking xi ħaġa oħra. Ifhem il-moħħ huwa univers minnu nnifsu u ma nafu naħseb xejn dwaru fil-verità. Imma hemm ċertu affarijiet li tibda tgħid ma nafx men.
kif eżempju tal-out of body experience jien tiġri li ta' spiss nkun qed nagħmel xi ħaġa mandejn jew naħsel platti jew nitwil ħwejjeġ u nibda nara li l-nifsi minn wara. Vera stja. Ija. U ila minn meta kont żgħira di. Jien vera bħalissa qed nasal fl-ewwel stage ngħidlu jiena ġifieri fej tal-vibration. U tibda tisma' alla dajsu ampien għaddejja buzzer u ma mhix jirnexxieli noħroġ, irnexxieli 4 darbiet kollox u vera diffiċli biex nerġa' noħroġ issa. All right. Issa għax nisfurza. Jista' jkun. Ma sfurzajtix. Jista' jkun. Ġifieri inti tiġik awtomatika hekk bum. U ġust inkun. Jien nipprova ngħix ħafna mill-ħin in a meditative space mentally nipprova, mhux dejjem jirnexxieli għax imbagħad minn naħa l-oħra ġieli niġi vera ADHD brain ma jaqafx constant, fimt? Imma most parts, speċjalment meta nkun qed nagħmel affarijiet bażiċi ta' kuljum bħal met ngħid taħsel il-platti, nitwi, nonxor, niknes. Nifoka fuq il-movement eżempju ħafna il-ħoss li qed nisma' u I zone out man u nibda nara li nnifsi minn wara. U ġifieri tħoss ġismek jitrijat u. No, dik le, ara mbagħad meta ġieli I attempted astral projection work, dik orrajt ħassejta tal-vibration, jew qabel nkun ħanorqot more dream state eżempju. U ġifieri u jirnexxielek. Jirnexxielek jiġifieri toħroġ. Aha. U remote viewing ġieli provajta. Le, qatt ma provajt. Qatt ma kienet xi ħaġa li qisha tintrigani. Ġieli qisha tgħaddili minn moħħi meta jkolli eżempju xi ħadd mill-annimali missing. Nibda ngħid biex forsi narhom. Imma le qatt ma provajta. Ma nafx kemm taħdem fuq hekk stja. Ma nafx, għax issa ħadmet dija u tal-out of body experience kollox questionable sar. Jista' jkun vera, jista' ma jkunx men. Jien naħseb l-ewwel passu kemm ikollok moħħok miftuħ għalihom daw l-affarijiet. Eżempju, back to bones, nagħmlu mod. Jekk da ħajġi xi ħadd għandi diġà setjat f'moħħu li I want to prove her wrong, ngħid jiena minn waħda jidħol mill-oħra ħajjoħroġ. Right? Imma mbagħad jekk ħajġi xi ħadd bħalma naf li ħadd iġi vera intrigued bihom daw il-bones, we're more open to connect. Għax inti għat li għax maġġibom xawwek. I won't feel in my element. Ara d-dar, nixallek inċens, koll xema, it's my space. Ara jinħan kun iktar at ease. Ġifieri jekk jiena niġi għandek u tagħmilli da reading bil-ħadam. Jiena ma ħobbx insaqsi, ma ħobbx. Le, jien normalment anka meta jiġi xi ħadd tal-cards, I don't like being given a set of questions namlu mod. Għax nemmen li l-cards ħajoħroġ li hemm bżonn għandek tkun taf inti bħalissa. Ġi jekk inti ħatoqgħod den fuq X jew fuq ix-xogħol jew fimt you're limiting yourself ta' x'information ħatieħu minn għandi. Normalment. Kif qed lek kont mortant medium jiena u tipo bdiet tistaqsini d-domandi u hekk u jien ma bdejx inti xejn. Fimta, u allura mbagħad isek kif naqbad ngħidlek. Dejt naħseb jien nisma' tfittex di. Ife, xi kultant il-cards ma joħorġux black on white isma' this is it, so li jien mbagħad forsi jinsaqsik to narrow down iva ma biex noqgħod fishing. Għax il-cards xorta jgħidu tagħhom. Għaxe, tipo, meta għamilna dik, għalla ma għattissaqsini fejn di? Le, ġasset l għazel cards u il-messaċ kien hemm lest. Kien hemm lest, għalla. U bihom daw il-posts irrid nuri li fil-verità, we are all very much connected. Kienet weird, man. Weird ħafna kienet. Wis dal-affarijiet huma. Dik il-Holy Mountain u ħarġit l-ekent. U bdejna nitkellmu fuq Tapinu, għetlek Tapinu. Tapinu. X-Tapinu mek fuq tempju. Special u għan. Naħseb ċertu postijiet naħseb joqpaw, għax inti jek tara kif jeda mek dik il-bicċa għandek it-tlet olijiet, għandek il-ġgantija ħares fuq it-tlet olijiet. Malo. Umbat għandek Tapinu kien tempju, għandek il-ġgantija tempju. U bejnietom kien hemm ir-Rabat ukoll. Hemm min jgħid li anke taħt iċ-ċittadella. Aha. Kien hemm tempju wkoll.
U ftitilu, naħseb ilu 10 years, kienu qed jagħmlu xi excavation u sabu xi affarijiet u they closed it down mingħajr ħadd ma qal xejn ħadd. Ħastja, xi dwejjaq men. Ħafna. U min jaf xem iktar u dejjem jinħbew. Qed nitilfu ħafna mill-istorja. Għax il-post għawdex vera tad-doluri minn għetlek joġomni. Seher. Għall-aħħar. Għandek eżempju, għax kif għedem dik il-bicċa, jek tara mill-lajru fuq satellite map u toqgħod taqqat il-postijiet da megalitiċi u tletolijiet jiġu rajn zbelġ. Mela. Ma nafx konċetlek. Naħseb eħed kellimna fuqha. U qed tastja bħal-Eġittu men, ġifieri daw jekk huma piramidi ħada u tletolijiet, early pyramids tar-rabil. Tibdejt mela daw kellhom għalla knowledge qabel. Żgur. Qabel piramidi. Jien nemmen li, alright, bħalissa minn għalina we're at the topmost fej tidħol knowledge imma nħoss li we're at the lowest low fil-verità, speċjalment fej jidħlu going back to our roots. Għax nħarsu lej in-nies tal-qedem bħala ignoranti, ma not in the slightest. Daraħħa tinfittex ħafna f'dal affarijiet, ġifieri tipo qabel kont ngħid kollox hocus pocus. Mehem xejn, kont ngħid, ġifieri kont nemmen fil-UFOs u fil-poltergeists, ġifieri dawk rajt kont ngħid kont naċċettahom kont ngħid għax jiena rajt UFO u kelli tipo ta' naqa' hitchhiker experience żgħira. Allura kont ngħid orajt mela dawk jeżistu. Hemm issa taħt Pandora's box. Eżatt. Mill-out of body experience anke qabel ta' ġifieri kont ngħid imma l-għal ma bdiet bil-horoskop. Mela. Fakkjat li naqa moħħi. Ma xorta ma nidħolx fiha tal-horoskop, għara di tal-bone throwing u tal-cards u hekk. Intriganti, iwa. Għax jisa ta' fl-impinċi u kon ktib messaċ il-persuna għalla ġara bil-kontra, minn tipo jisni, mux ġara bil-kontra, ġrat il-ħagġa u teqpa kif naqbot nejlek, teqpa tejt il-lostja l-ħada l-ura li tajta di xi ħaġa, u vera kienet u koll jisni ktib xħajġri, men. Għalek intriguing tal-karit. U meta kont kellimt ma' Trevor Zara, tipo meta kiteb xħajġri l-mara tija u għek bil-ħin u għek it-lostja. Hija intriganti l-ħagġa. Ma nafx jekk jirnexxilek x'tagħmel xi ħaġa u Jiena minn żgħira eżempju dejjem inqum b'diska f'moħħi għaddejja background. Mhux dejjem nkun nista' nara f'x'diska hi. Imma mbagħad normali jew tiġri xi ħaġa matul il-ġurnata li tagħmel vera sens id-diska jew tkun vera relevanti, jew jgħaddi xi ħadd minn moħħi mbagħad iċempilli jew narah. Jew ġieli eżempju nkun scrolling u niltaqa' ma' xi meme jew messaġġ hekk positive u ngħid ħan issejvjah. Mbagħad ninserta għal xi ħadd u tiġi dal-messaġġ ma ngħid ibatula jew batulu u tibgħat lura tgħidli kemm kelli bżonna. Li iktar hekk ma le qatt ma naf li di interessanti meta taħseb xi ħadd jew ċempillek jew ċempillu tgħidlek. Tiġrili ta' spiss. Qed naħseb fi. Tiġrili ħafna dik. Anki pereżempju ma nafx bdejt naqra li ikun hemm pattern ta' pereżempju tħoss ringing, tibda tisma' ringing u taħseb xi ħadd u dak xi ħadd iċempillek. Huma jgħidu jkun qed jaħseb fik ukoll. Anke meta eżempju toħlom b'xi ħadd u jwassallek messaġġ jew normalment ikun hemm jew xi ħadd qed jgħid isra rrid inkellem Alla li eżempju. Interessanti jastja. U qabel ma kellhomx mobile. Naħseb li telepati naħseb. Ara, jien ngħid li s-soċjetà qiegħda magħmula biex ninsewhom dawn l-affarijiet. Jew ma nibqgħux inħadmuhom. Naħseb li tlifna ħafna anke pereżempju il-herbs u l-affarijiet l-oħra li
kienu jintużaw qabel, per eżempju, French tal-arb. Mara. Jekk tgħidilhom li kien juża l-ħaxixa, l-qanneb, kulħadd jaqbes fuqhom kemm. Imma fil-verità kien Mara kemm hemm niesu. mediċinali. Ma dak kien jirnexxielu jaqra il-futuru. Jien naħseb iktar ma tkun aware ta' ċertu affarijiet bħalma u kien aware ta' x'power għandhom il-herbs, eżempju, nemmen li dejjem kien jiftaħ iktar lilu nnifsu biex juża daw il-gifts li nemmen li kulħadd għandu. U iktar da bħal meta titrenja muscle. Fimt iktar minn ħadd ipprattika, bħal meta tagħmel det pinġi, iktar minn ħadd pinġi, dejjem ħadd irfina. You know? Għana ġommuru l-ura għal-bone throwing, għax waqqaftek. Kif jaħdmu eżatt? Mela jien palmetlek kont edha xogħol u tqajt ma' dil-kelma bdejt infittex qed tisra. Iwa taħħa nara naqra uqbad inħarbex u nqalleb ġol visible u trinkets li nkun ġbart minn matul is-snin u bdejt mingħajr ma rrid bdejt naqqat il-kit tiegħi. U kelli Adam u ġebel u fossils u mhux ħadd itfarix għax ħadd inkiser u qed naħdem fuq il-bone throwing clot għax jien mbagħad jekk nagħmel xi ħaġa rrid nagħmilha all in. Alright, qed nagħmilha hand stitching u qed toħod lil ħin bħalissa qed on hold għax m'għandix moħħ. U jissuġġerilek li tqatta' ħin ma' kull oġġett u tara x'messaġġ irid jagħti dal-oġġett. Fimt? U kien hemm minnhom li x'in inħares liha ttina dik il-feeling ta' eżempju l-ostra danger, don't go there, alright, ma' the danger u bdejt nagħmel sketch ta' kull waħda u nikteb 4 kelmiet bħala keywords biex jien alright, di tfisserek. Hemm oħrajn dom tiktar li naqbadhom nerġa' npoġġiha, terġa' tajjat li biex nerġa' nitfaħħa fil-kit, eżempju, u sejrek jien isni l-miġnuna. Imma issa armajt kit għandi naħseb fuq 50 biċċa, daw l-ostra ġebel u Adam. Nixtieq eventually nżid anka actual human bone imma biex nġibhom hawn Malta trid tara naqra. Volderju ma jużaw bones. Hemm min il-kit ikun bone biss. Eżempju, imma jien ħassejt li eżempju anka jien naf għandi trinket kienet tagħtieli n-nanna u għalija hemm sinifikat kbir. U ovvjament jekk u oġġett marbut ma' xi ħadd li mexa to the next chapter, hemm ċertu qawwa fiha, fimt? Ora inkludejta wkoll. Hemm affarijiet li eżempju tatni n-neputija għax dik bħali li til-goblin oħra, immorru fejn morru nkollu tiġbor. Għali ara x'sibtlek. Fimt? U tkun xi ħaġa sinifikanti anke int stess x'in tara ħattini eżempju l-feeling ta' dik il-wonderment ta' tifla li qed tara kollox mill-ġdid u kollox vera sabiħ, fimt? Fir-reading dik ħattini x'nifhem dan ir-route jew din il-passage tal-persuna li hu miexi, it will bring happy memories. Ara mbagħad jekk toħroġ l-ġebla li tkellimt fuq għal-ewwel. Don't go there. Danger is ahead, fimt? Astja, kont ħadd naqra fiha tal-bone throwing l-Afrika l-iktar li użaw għadam tat-tiġiġ. U hekk, għadam biss jużaw ma jużawx. Għadam biss. U hemm minn anke jnaqxilhom eżempju symbols fuqhom. Lejn taħlit għandi. Ma dak jaqa' taħt voodoo l-Afrika? Voodoo daqs kemm hemm. Ma boxes, all boxes. Kemm taħseb li jaħdem il-voodoo? Jaħdem ta'. Jien niftakar. Meta kont iżgħar. F'dik il-fażi jekk Marilyn Manson, Cradle of Filth, heavy metal Balla Spikes, kont tħalt ħafna intu di black arts u nfittex u naqra u kodba. U niftakarni, issa jew coincidences, ma tafx xi kultant ġieli it's all coincidence, ma mbagħad ġieli jiġru affarijiet, tibda jgħid imma kif jista' jkun, how exact, fimt? U għamilt voodoo doll insomma. U kien hemm xi ħadd fil-klassi ma tantx konna on good terms u qed ħanippruva dil-imbirka voodoo doll. I was very intent, kemm kelli 15, dil-ostra voodoo doll. U kont qabatt il-labra u għamilt girfa żgħira hekk fuq il-wiċċ. L-għada filgħodu tiġib girfa dit-tifla l-iskola. Astja.
Umbat minn hemm merġaġ mis-sejt voodoo dol, eżempju. Tkellimt ma' persuna li għamlet voodoo ġifieri fuq l-ex tagħha u għalt li jaħdem. Ara, jekk if the person is angry and scorned enough, jaħdem. Imma mbagħad qalt li tgħix kemm ġew affarijiet Żiena lura. Ġifieri somehow qed tieħu xi ħaġa ma jew just kemm tagħmel voodoo dol, jew tittieħu xi ħaġa minn dik il-persuna. Hemm min jieħu xahar, hemm min demm, hemm min item of clothing, jien just vera ffukajt fuq il-persuna. Stjaw ma ħadd xejn. Le. Xejn, ġifieri m'hemmx għalfejn tieħu. Jien ngħid għalija ma kellix għalfejn. Ħanejt ara, fejn jidħol spellwork, ħafna mit-ċirimelli li tuża. ċirimelli x-xemat, inċens, il-bowls, il-ampjena, whatever. Edin kollha hemm biex inti dejjem tiffoka iktar l-intent tiegħek li inti tidħol l-ewwel tnaddaf il-kamra, thickness, tixal l-inċens, tixal ix-xemat, meditative state. Inti dejjem you're zoning in at the task at hand. Eżempju, int biex tagħmel ħobs, mhux ħatoqgħod titkellem fuq il-mobile tal-television u sa dan it-tant tilab iċ-ċess. Le. Fimt? Impossibbli. It's the same thing. Intent. U inqas ma jkollok baggage u d-dlamijiet jiġru f'moħħok u hassles li għadhom undealt with, iktar tkun proactive. Stja. Nara jien. Di interessanti, ġifieri. Alla kif jista' jkun minn għax anki pereżempju meta tkellimt ma' Rosalind. Di ta' sage ma stajx nifhem ta' cleansing. Dik waħda minnhom. Moħħi ma jistax jirrepjaħħa. U hemm ċertu affarijiet oħra li ma nafx nibdejt imma daw edin għal xejn ġew moħħi. Cleansing naħseb qiegħed għal xejn xi ħaġa. Ma nafx. Dik ġust l-opinjoni tiegħi. Eżempju l-melħ naddaf ħafna. Il-melħ jużaw ħafna affarijiet. Eżorċiżmu, fimti jintuża ħafna affarijiet. Ora sinjal li hemm xi ħaġa. Roots pagani. Kienu jagħmlu serkis tal-melħ. Meta taqbad ir-reliġjonijiet kollha u tasarhom, they all go back to the roots of paganism. Issa paganizmu x'inhu? Inti għandek l-Alla mara u l-Alla raġel li huma x-xemx u l-qamar, right? Li inti għandek spring il-mara ittat il-frott, ġejja l-ħarifa ir-raġel jissagrifika ruħu for the seed, winter everything dies down u spring terġa' tibda. It's a cycle, really. X'meta jgħidu Ġesu mexa fuq l-ilma ma mexa xejn, kienet ix-xemx tiela u rawa fuq l-ilma. Interessanti ħostja. Fimt? Nifhem jien, ma rrid nweġġa' ħadd. U taħdem bil-qamar u xejn. Għandi affinità kbira, nftakarni tifla ħares barra mittieqa fil-karozza, eżempju sejrin x'imkien ngħid taraħ il-qamar xi jimxi warajna. Anke eżempju semmejt li Orion's Belt. Constellation li dejjem ġibditni. Minn tifla żgħira kont inqatta ħafna ħin fuq il-bejt nħares lejn l-istilel biex nara xi UFO eżempju. Qatt ma nista' ngħid li rajt ħlief ballun darba minnhom ta' nar nieżel konna jien uħti u xejb għajna ċassati men. Kif ballun? Dak qegħdin impejpu sigaret jien uħti kont għadni kif inġib il-ġib tajta l-ewwel drive u qegħdin ipparkjati jekk marsa l-forn kienu xi sija ta' filgħodu naħseb. U qed inħares lej uħti jekk ħanqasmilha s-sigaret u qed nara fixed fuq xi ħaġa u mhix tkellimni u ġast qed misniek. Undu naħares u nara ballun bħala kulur isu nar. Ġi orange, isfar aħmar u b'demp waraħ trejlek u mbagħad sfaxxa fix-xejn. Ġifri mhux kometa? Ma naħsibx. Shooting star? Le, mhux shooting star. Shooting stars rajt kemm il-darba. Le, da heft ball kien. U ħadd m'hemm minna. Ovvjament. Le, ħadd ma hemm, dik il-problema. Irid tkun hemm xi ħadd ieħor li jkollabora. Missieri eżempju ħaġa x'kont qed tpejjeb. Imma le ballun kien. Jien kieku pereżempju ma kienx hemm persuna oħra ta' meta rajt il-kalkara naħseb Mirko ma kienx jemmen imma kienu qed jiġbdu
serje insomma fuq il-television u għed mill-kollegi ta' Mirko għallu l-istess ħaġa li jgħetlu jena. All right, Bissu so kien jgħet fuq il-birgu jien kont jgħet il-karkara. Ja fucking stramba kienet, dik. Maħat ma jemna kif għattejtin. le. U għamil żmien ġanu għodu qrib il-fanal tal-Ġordan. Lasri. U niftakarni għamilt ħabta ta' xi 3 ġimgħat kont qed nara stilla viċin. Mbagħad ma bqajtx nara, imma mbagħad iktar ma kbirt u bdejt nidħol iktar astrology u hekk bdejt isni nifhem li x'aktar setat kienet stilla li kienet qed tagħmel id-dawra tagħha u insertat qed hemmhekk imma mill żmien iffissajt li UFO ġifieri all in ħafna. Le, ġeneralment, ifhem, hemm l-aqwa video li għandna ta' triangle fuq Għawdex. Għawdex. Ma nafx jekk rajtux. Right, imma ma nafxux 2011. ma nafxux l-istess wieħed. Hemm 3, 2 minnhom ma nistax insibhom. Kien hemm wieħed professur b'xaru twila bajda, msejċ il-lostja jismu. Kien jiġi pratikament sirt naf biħax fejn tempi jemdaw il-blalen Okay. tal-ġebel. U da beda jgħid li t-teorija tiegħu li meta jkun hemm terremot daw il-ġebel jgħinu biex ma Alright. jiċċaqlaq il-bini u ma jaqax insomma. U kien tella video waqt parti men f'nofs dokumentarju insomma UFO triangle. Triangle, eżin 3 botot siġeru. Mbagħad wara bdejt infittex u sib dak dak fuq xi xiet Mirko. Fuq Għajn Sielem. Għajn Sielem. Ejwa, naħseb dak rajtu. Fuq ta' Għajn Sielem u vera Partikolari. l-ostja. Għax id-drones kienu għadhom mhux daqshekk in-hand f'idejni, so jekk kien drone kienu vera fucking kbar. Gbar. U dellijiet ġili rajt. Dellijiet fl-ma sens. Eżempju, l-axħar li rajt, id-dar nara ħafna dellijiet. Għaddejjem il-kurutur. Anka l-portieri ċaqal u passi. Għat ma tħajja ta' kamera. Le, għax aħna nsejħulu Norbert, ilu snin hemm. U part of the family issa ġi jisu. Tajtu isem. Ejja, għax. Tini persuna li naf li ta' tisem minn xi ħaġa u tipo. Għax when you name something, it helps one accepting it. U tu tiġi familjar iktar. Naranin. Ma tibqax daqshekk unknown. Fimt? Għax ma tantx isib xi ħadd jagħti isem xi ħaġa li hija fucking inspjegabbli. Ma tkun kuljum. Norbert semminih. Jagħmel electrics. Ġieli jieħu xi affarijiet u tgħid eżempju jien miegħi nifsi nroddilha salib dil ħaġa u mbagħad insiba x'imkien ieħor li vera weird li tkun hemm. Eżempju in-nanna tiegħi minnaħa ta' missieri kellha għajna tal-ħġieġ u issa qiegħda għandna di l-għajn tal-ħġieġ. U l-aħħar li rajta kont għadni ngħix Malta. Li rajta u qbatta f'idejja u tsalni li ġejt lura u 10 snin twal. U ħsibni tlifta u kelli d-dieqa kbira fuq għad il-Madonnajn. Sibta d-dar. Eżempju, ġin minn Malta għala u deġdaqt nitkellem għaddew xi 9 snin. U jien naħlef li ju. U jiffollow jak ġifieri. Għax it-teorija ta' trickster hija li jigranfa ma' xi ħadd jibqa' jiffollow jak. Jiena mill-żmien kont naħseb li teenage angst. Kif li ma sens? Li jien kont għaddejja minn ċertu affarijiet u ċertu affarijiet li ġraw id-dar u bdiet tiġi din il-poltergeist activity, sa? Meta per eżempju jkun persuna da fit-teenage years tagħha mill-lider hemm ċans kbir, jiġifieri hemm iktar ċans imma li jaqbad il-dak ix-xi meta jkun dawk 6 to 10 years l-iktar. Le, aħna konna naqra mfarfrin iktar. Għax it installs fear. Ma nafx jekk intix fil-bidu beda bdiex Le, jien dejjem kont intrigued b'daw l-affarijiet. Ġifieri qatt ma nista' ngħid
ikun hemm momenti fej niksaħ u ngħid l-ostra ġanna u x'inhu jiġri, fimt? Imma eżempju fil-bidu tar-relazzjoni kont pjanajt ħanamlu ikla d-dar, ommu missieri kienu msifrin, eklu sa norqdu għaw. U x'in tfajna ħanorqdu. U tfejna kullimkien dejt nisma' l-passi, jien li jien imdorrija biha, usual suspect jien f'moħħi, u ħassejtu lilu isun ġibet. Għalla qed tisma' xi ħaġa. U qomt u mort nittawwal u ma kien xejn. U mbagħad iddel wara l-portiera, tara l-portiera tiċċaqlaq, missa draħ ukoll. Draħ ukoll? Tidraj kollok. Astja. U qatt ma jien naf għax hemm set ta' affarijiet ma daw il-poltergeist, per eżempju, bħal boċċi jaqgħu. Diġi li smajtek issemmija waqt podcast soħrajn. Bħal sejjes mekkaniċi. Bħal meta jkollok il-ħoss li tagħmel katina fuq rota. All right. Le, ma kxaxen jinfetħu jingħalqu nisma' shuffling ta' karti, eżempju. M'għandekx radio siddaru? Le. Xejn, zero. Qatt ma kellek radio. Radio li għandna fil-kamra m'għandix taqsam mal-main house. Waqas ikun mhix hawn. U m'hemm xejn hemm. Ma jiġrix attività hemmhekk. Ġo dik il-kamra ġili jkollna ħsejjes ukoll, imma din il-kamra fej nipprattika ċertu affarijiet fej għandi l-artal ta' Santa Muerte, jista' jkun hemm ċaqliq ta' enerġija hemmhekk. Astja interessanti men. Għax imma le fi ħtib minn tagħna ħafna. Narah jien, sewa x'drajtu. Xi kultant ngħid inkun ġibt xi ħaġa d-dar u ġibtu miegħi. Eżempju. Pratikament hu hekk jibda. Tkun sabek x'imkien fejn bżajt minn xi ħaġa u. Eżempju jien għandi affinità kbira ma' djar abbandonati. Ħafna man. U nieħu pjaċir nidħol u noqgħod nesplora. U għandi dil-ħaġa li ġo kull dar li tħalt, dejjem insib ċavetta. Għandi collection kbira ta' ċwivet li nsib l-ewwel hemm. Ovvjament ma tkunx dar li tidher li ġast mhux abitabbli daw abandoned bil-ħaxix jikber minn mas-saqaf fully abandoned. U darba minnhom sibt ċwivet u ovvjament jien battom u ħadthom id-dar u kellna strange happenings li mbagħad battom u ħadthom lura da ċwivet. Astja. Ejja, eżempju għandi antlers u kont indendilhom magħhom da ċwivet li nsib, antlers ta' ċerva żgħira. U bdejt insibhom dejjem fuq id-desk daw ċwivet man. Ċaqalqu. U l-feeling kien ħudna lura minn fejn ġibna. U ħadthom. Lemmija. Semmejt il-Santa Muerte. Ix-xieħa. Tista' tgħidilna naqaf fuqha. Mela jien kull min jafni jew min jafni sew jaf kemm għandi affinità mal-mewt. U l-morbidu, l-minsi u l-abbandonat f'kollox. U qatt ma verament tħalt fiha Santa Muerte li f'dal-aħħar ftit snin. Imma l-mewt kienet xi ħaġa li dejjem looming, ovvjament nitwildu biex immutu. U il-partner tiegħi ma nafx, naħseb tru xi music li kienet jisma' u smajna bdil imbirka Santa Muerte. U bdejt infittex dwarha u l-istess di bħalma ġrali tal-bone throwing. Jisni qed niskopri xi ħaġa fija nnifsi li dejjem kienet hemm. U nħares lura lej ċertu episodes f'ħajti dejjem kelli dik il-bone hand fuq spallejja tgħidli you'll get through this u kienet inħoss ħafna hemm affinità kbira. Ix-xieħa ngħidilha jien. Ġejja mill-kultura Messikana. U ilha ħafna iktar milli jgħidu. Sabu predating 1500s, għax min-90s law hemm boom kbira u kulħadd jassoċja mal-kartell għax jitolbu ħafna lila għax ili għandha ovvjament il-mewt ma tiddiskriminax. Abjad, iswed, raġel, mara, oħxon, irqiq, twil. Dik l-unika dejjem hekk ngħid jien l-unika ħaġa li jew tajba fl-univers li kulħadd irid imu. U l-unika ħaġa li ċerti minnha men.
Għax jien għaddejt through all phases, għaddejt minn xħajk li kont satanista, not really. Imma eżempju il-koncept ta' Luciferianism I resonate a lot, eżempju, u bis-saħħa tiegħu sibt id-dawl ta' xkien Ġesu, issa mhux Ġesu li tallimna fuqu, not in the slightest, għax jekk kien hawn rebel kien Ġesu fil-verità, fimt? U jagħmilha mal-fqar, jiġri xi ħaġa li għaw min jippriedka u jagħmel bil-kontra. Ma nsemmux ismijiet, ma naħseb kulħadd jaf minn qed ngħidu. Imma mbagħad jien tarani kif jien tgħiddiha titkellem fuq Ġesu, imma le għandi fil-fatt anke tpinġija għandi tad-dawl li rajt minn Ġesu, fimt? U wassalni għalih ċifru li nemmen li they're one and the same. One and the same, eżatt. Mhux kulħadd jifhem għamma. Le. Dik ta' Santa Muerta kont ħadd ħafna fiha u kont naf li predates il-midja tal-Amerika, meta marru l-Amerikani għaw. Għax huma l-Ispanjoli ħadu. L-Ispanjoli hemmhekk. Imma ġejja mill-Afrika, really. Mill-Afrika ġejja. Astja, imma huma hemmhekk fil-post kellhom xi ħaġa simili. Il-Mayans u il-pronunciation ma nafx kif tgħidha ma eħe. Tipo kienu jadoraw xi raġel kien. Kien the bringer of death insejx il-lossja jgħidulu għal-moment. Imma kienu jitolbu lilu wkoll. Tipo, mbagħad naħseb jew waqduhom flimkien. Imma they're different xorta. U fil-verità tagħmel iktar sens li mara għax tagħti l-ħajja u tieħu l-ħajja. U mara tagħti l-ħajja x'twellet le. Mbagħad naħseb adattaw dawk il-maskli u affarijiet. A Day of the Dead. Eżempju nixtieq ħafna mmur il-Messiku immens. Nixtieq li hawnhekk għandna kultura li meta jmutlek xi ħadd mhux all right, hemm dwejja ovvja. Tajċ kemm nibki jien anke funeral ta' xi ħadd ma nafux, fimt? Imma they celebrate them even after that li joħorġuhom, ilibsuhom, inatfuhom tal-ġennu. Għaxi il-teorija li jekk ma tiqpax tiftakar fihom tintelef ir-ruħux. Mhux hekku. Għaxi tipek ma jkollok xi ħadd jiftakar hawnhekk. Bot mill-lajn, bot mill-qalb. U tintelef ir-ruħ. Ma nafx. U probabbli għalhekk hawn ħafna heavy dense energies. F'liema sens. Ikunu daw il-lost souls li ħatmu jiftakarhom. Ġifieri taħseb li inti neqpaw soul. Inħallu remnants żgur ta' enerġija, eżempju jkollok tidħol ġodar fejn sar delitt tħoss l-arja minn li ġrat xi ħaġa. Eżempju kont mort again kelli 13, 14 konna smajna li hemm dal-garax jagħmlu l-Ouija board u għandna dak iż-żmien Ouija board u hekk. U provajna mmorru ġo dal-garax. U jienu kuġenti konna. Daqs naqra, nifintawhom matul il-lejl. Ġo l-garax qatt ma tħallna. Niżlinek ma tafx rampa l-garaxxijiet taħt l-art. U jien nara. U di xi ħaġa recurring ukoll li nara. Daħna ġejja lejja u qisha tgħid li ejja miegħi. U kuġinta qabditni u tellat niġru insomma u bqajna qatt ma tħallna. Imma nemmen li minn dakinhar id-daħna ġibta miegħi. Astja? Per eżempju mhux dakinhar l-għada qiegħda għawdex lura d-dar. U qed nistenna l-ommi u l-missieri ġejjin u aħna d-dar mimlija mirja daw il-kbar. Ma tafx int meta tgħaddi minn quddiem mera mingħajr ma trid tħares. U lura nara mhux ir-riflesser nara d-daħna. Eżempju. Bħal dak li pinġejti. Qisu. Interessanti. U niftakarni noħroġ gazz dawn il-barra u qatt nistennihom barra l-għamija. Ġifieri hemm element li tibża? Ninħasad. Għax imbagħad eżempju din l-istess daħna kienet tatni warning ftit qabel ġejt arrestata. Rajt li l-om badġew il-pulizija. So nemmen li it helps. Mux ħaġa li għandi nibża minna.
Ġveri ma taħsibx li huwa just trickster biss. Jien nara. If you really want to believe in something, jiġri ħatara kif ħadda wara għal qed idoq f'moħħok. Inħoss. So għawek nerġgħu niġu għal fatta kemm hu b'saħħitna moħħna u ma nafux. Are we materializing it? Eżempju, jien kont rajt li da Slenderman kienu materializzaw il-collective consciousness. Dal-ostra Slenderman out in the woods li għamlu l-movie fuq u mbagħad bħal ma nħoss li predictive programming also gets us looking at certain things differently. Simulazzjoni. Bħal mamlu bil-pandemic eżempju. Ftit ġimgħat qabel jitfawlek Pandemic the series fuq Netflix, kulħadd pandemic, one fine day, knock u wasletaw il-pandemic. Tal-UFOs ma nista' collective. Ifhem, kif qed jiġru l-affarijiet naħseb daqt tiġi xi waħda bil-UFOs issa. Għax tibda tara ħafna mainstream media. Il-Gvern Amerikan qed joħroġ dawk declassification u ħafna. They're prepping for something, naħseb. Ġaqrajta x'imkien jħordi li jisew ittu triqa l xi ħaġa u daw. Anka kienaw xi ħaġa tal-MTV riċentu kien hemm xi kantanta titbew isma' Alien on stage. They're normalizing aliens. Le naħseb daqt. Ngħidilhom biex jaħduni. Mela x'tagħmel. Forsi jint wieħed minnhom u ġast minn għadek ma ftakarx. Ifhem. Naqra li hemm l-affarijiet l-oħra. Ma qabel ma nagħlqu dila qed jagħmel hot sauce. Hot sauce. Hija. Jistgħu jsibuh fuq il-xismu. Instagram jaħraq. U jaħraq, Imma very nice. Led, hija avenue li nħu pjaċir naraħax from seed u qed ikabbar u jagħmel is-sauces tiegħu li tal-ġen. U jien l-nħobbni ukoll bulli. Grazzi għali. Thank you. Forsi issa niġu għawdex. Mhux forsi, jidli meta u jew. U nagħmlu bomb throwing mara. Namlu. Thank you intom. Thank you ħafna. Thanks.